L-isem Raħal Ġdid ġej minn Casal Nuovo. Spiss din il-lokalità tissejjaħ Pawla bġieħ lejn il-fundatur il-Gran Mastru Antoine de Paul. Illum il-ġurnata l-popolazzjoni ta' Raħal Ġdid tqarreb 8,000. Għalhekk l-aċċa l-ħidma favur ir-residenti tinħass ġmiela. Mhux tabxejn ir-residenti laqgħu lil Tony Abela, deputat mexxej tal-Partit Laburista, meta żar it-toroq ta' Raħal Ġdid flimkien mal-kandidati Laburisti għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Tony Abela jemmen li dawn it-tip ta' żjarat għandhom isiru s-sena kollha għaliex bekk in-nies iwasslu l-menti li jkunu ġusti. Waħda hija l-kwistjoni tal-wardens dan ir-raħal, din il-belt, li mhijiex fil-kontroll tal-Kunsill, li naħseb il-wardens qed ikunu daqsxejn aktar feroċi minn kemm suppost. U t-tieni ħaġa li fil-fema tiegħi kien hemm ilment fuqha kienet li wara s-suq hemm bżonn ikun hemm aktar tendif. U jien naħseb li huwa ilment ġustifikat tan-nies. Wieħed ma jistax però ma jsemmix il-ħidma sewja li wettaq il-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid. Però nista' ngħid li dan il-Kunsill qiegħed jaħdem din hija bħal ħafna ibliet kbar oħra Malta għandha l-problemi tagħha kemm residenzjali u kif ukoll bħala ċentru arterjali. Imma jidher illi dal-Kunsill ħadem kemm felaħ bil-fondi li kellu u hemm proġetti oħrajn importanti li dalwaqt iseħħu. Fost oħrajn il-proġett ta' Paċe Grasso, ta' Wid Blandun u issa anke jkun hemm l-abbelliment ukoll anki tal-pjazza. Apparti it-toroq li saru. Kienet notevoli l-ħeġġa tal-kandidati Laburisti biex ikomplu jwettqu miżuri u proġetti favur ir-residenti jekk jiġu eletti biex jirrappreżentaw il-poplu tar Raħal Ġdid.